Insellmilkom u nistedinkom għas-47 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Malti jgħid fuq 3 toqgħod il-borma, forsi propju għalhekk Ġesu fil-Vanġelu għal 3 darbiet iħabbar il-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Ġesu jħoss in-neċessità biex jispjega kif kellha ttemm il-missjoni tiegħu ta' fidwa lill-apostli tiegħu. U aħna nafu kemm kien diffiċli għalihom u forsi kemm huwa diffiċli għalina nemmnu falla li jsalvana permezz ta' tbatija, is-salib u l-mewt ta' Ġesu. It-tielet ħabbira tal-passjoni li sejrin nisimgħu fil-Vanġelu tal-Ħadd li ġej ġie motivat minn xewqa ta' Ġwanni u Ġagbu li xtaqgħu joqogħdu wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk tiegħu. Għad kellhom idea tal-Messija trionfali, tal-Messija politiku, tal-Messija li kellu jkun kapaċi iwaqqaf saltna ta' din l-art u għalhekk Ġwanni u Ġagbu jitolbu il-postijiet ewlenin qrib Ġesu. Ġesu jinqeda b'din ix-xewqa mundana, b'din ix-xewqa ta' bnedmin biex ifakkar li hu ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u mhux biex jaqdi biss imma biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Interessanti li din il-missjoni ta' Ġesu ġiet imħejjija mill-bogħod mill-Iskrittura mqazza fl-ewwel qari sejrin nisimgħu silta mill-hekk imsejħin għanjiet tal-qaddej sofferenti ta' Alla. Il-profeta Iżajija jitkellem minn bniedem magħżul illi permezz ta' tbatija u l-mewt tiegħu kellu isalva, jiġġustifika il-kotra. Dan huwa Ġesu fil-misteru tas-salib, fil-misteru tal-mewt u l-qawmin tiegħu. Mhux ta' bxejn illi fit-tieni qari l-awtur sagru tal-ittra lill-Lut ifakkarna propju f'dan li Ġesu għadda mid-tbatija u għalhekk jista' jifhimna f'kollox, sar bħalna f'kollox, ġie msoffi permezz ta' tbatija. It-tbatija tiegħu li saret is-sagrifiċċju veru tal-fidwa tagħna. Għal darb'oħra il-liturġija tqiegħed il-ħarsa tagħna fuq is-salib ta' Ġesu u tfakkarna fil-vokazzjoni nisranija tagħna li anki aħna bħal Ġesu biex inħobbu u nifdu lil ħutna l-bnedmin jeħtieġ illi nkunu għaddejja. Ifakkarilna Ġesu għax bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Jalla jkollna x-xorti bil-qawwa tal-Ispirtu Santu illi nsawru u nimmudellaw il-ħajja nisranija tagħna fuq dik ta' Ġesu u s-salib tiegħu. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.